In-numri ma joħorġux l-istejjer individwali ta' tbatija, iżda jagħtu indikazzjoni tal-kobor ta' din il-ġrajja terroristika. L-ammont ta' mejta fl-attakki kien ta' 2819, fosthom 343 pumpier u paramediku. Ma' 60 kumpanija li kienet qed taħdem mill-World Trade Center kellha impjegati li mietu fl-attakk. Il-vittmi kienu ġejjin minn 115 pajjiż differenti. Wieħed mill-iktar aspetti ħorox ta' dak li ġara kien moħbi taħt it-tifrik. Hemmhekk instabu b'kollox 289 kadavru sħiħ u mal-20,000 parti minn iċma umani. Iżda kemm din tista' tidher diġà krudili ħafna, jaf kienet aktar diffiċli għal dawk li ma kellhom xejn xitfnu. 1717 familja baqgħu ma jingħatawx il-fdalijiet ta' l-eżiż tagħhom. F'jum wieħed 10 snin ilu 3050 tifel u tifla tilfu mill-lanqas ġenitur wieħed. Fl-isforz biex jitnaddaf Ground Zero tneħħew 1.5 miljun tunnellata ta' materjal. L-Amerikani ma damux biex jibdew jibbilanċaw il-kodba. It-tpattija jew l-isforz biex issir ġustizzja beda 26 jum biss wara bil-bombardamenti fuq l-Afganistan. L-effetti ta' dan il-jum inħassu mal-ewwel b'1,400,000 Amerikan ibidlu vjaġġi bl-ajru għal vjaġġi fuq l-art jew bil-baħar. Iżda l-effett baqgħu wkoll fit-tul. b'422,000 ċittadin ta' New York jibqgħu jbagħtu minn problemi ta' saħħa mentali. Flimkien ma' Twin Towers dakinhar dawn raw jiġġaraf qudiemhom il-kobor ta' pajjiżhom. Bis-sigurtà tinbidel f'biża'.